Konferenza tal-aħbarijiet Evaris Bartolo fakkar il-Fjannar li għadda, il-Partit Laburista kien zvela li ser jitnaqqas il-Budget tal-Edukazzjoni. Iżda l-Ministru Dolores Kristina kienet ċaħdet u qalet il-qasam tagħha ma kienx ser jintlaqat. Iżda minn informazzjoni motija fil-parlament f'Marzu ta' din is-sena, il-Partit Laburista ingħata raġun fejn ħareġ li serikunem t hemm ta' 7 miljun euro fil-vot għall-edukazzjoni. Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-kellem Laburista spjega li l-vot globali għall pagi u s-salari tad-Direttorat tal-Edukazzjoni mhux ser ikun biżejjed sal-aħħar tas-sena. Qal li minn flus li hemm bżonn sal-aħħar tas-sena biex jitħallsu l-pagi u l-allowances serikunem bejn 4 u 5 miljun euro inqas. Fil-fat, skont il-vot rivedut diġa ma kienxem bizzajet flus għall-Lawensis għasċar ta' tubru izda' il-Tezzor xorta ħarġ dawn il-flus. Il-kellem laburista semmaw kol kif jgħat jieġi proġettat xort foliħor ta' miljon euro fil-fondi biex jitħallas il-serviz ta' trasport għal-skajl. Asamijħor li memx flus għal u għat-tendif fil-skajl, t-naqis fil-fondi ċertu tenders kellom jitwaqfu u jaff jaf kif ser isir tindif fl-iskejjel li għal jom kienu għadu maħarġux it tenders Aspettiħor f'dan l-qasam li huwa essenzjali u kol ser jintlaqat u għadak tal-l-l-sejs. Evaris Bartol għal il-li 9 miljon euron niqsa mil-fondi l fl privati u tal-knisja. Dan għapart itnaq li ser jolqot it talim tal-informatika, il ħidma kontra l litterizmu u lajnuna l-itfall b'difukultajiet ta' talim. Aħna f'Novembru li għadda għaddejna budget mill-parlament. Kif se tkun il-nefqa fl-edukazzjoni? Issa wara sena għetna raw li dan sej it-naqqas baktar minn 7 miljon euro. U dawn il-7 miljon euro sej jolqtu. Modħazin. Lill-iktar tfal li għandhom bżoll lajnuna, tfal b'dizabilita' u tfal difikulta biex jitalmu, memx bizzejet flus għat-tindif l-skajel, memx bizzejet flus għat-trasport skolastiku, waqasem bizzejet flus għal-pagi u l-allowances ġifiri, dan huma affarijiet ħażin, ħażin ħafna li l-gvern kien gideb meta qal li mhux se l-flus fil fat naqsu u magħhom qed raw li qed jintlaqtu ħażin dawk li l-inqas għandhom jintlaqtu.